jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Stħarriġ tal-Bank Ċentrali ta' Malta jindika li l-bidu tal-iskema tal-Gvern Stabbilta wasal mal-wafqin tat-tendenza ta' żieda fil-prezzijiet fis-settur tal-bejħ bl-ingrossa u bl-imnut. Il-Bank Ċentrali regolarment jikkuntattja lin-negozji biex jistaqsihom dwar l-attività tagħhom, waħda mill-mistoqsijiet hi jekk ikunux xollew jew raħsu l-prezzijiet. L-aħħar riżultati riċenti ta' dan l-istħarriġ jindikaw li għall-ewwel darba mindu beda jsir dan l-istħarriġ, il-bilanċ net tal-kumpaniji bl-ingrossa u bl-imnut li għollew il-prezzijiet kien 0%. Fit-tliet xhur ta' qabel, il-bilanċ net kien ta' 60% tal-kumpaniji li żiedu l-prezzijiet. Il-Bank Ċentrali rrapporta li fil-waqt li fl-aħħar kwart tal-2023 70% tal-kumpaniji bil-grossa u bl-imnut kienu żiedu l-prezzijiet tal-beħ, fit-tliet xhur ta' wara l-proporzjon niżel għal 23%. Il-proporzjon li rrapporta tnaqqis fil-prezzijiet żdied b'aktar mid-doppju għal 23% minn 10%, fil-waqt li l-proporzjon bi prezzijiet mhux mibdula tela għal 54% minn 20%. L-istudju tal-Bank Ċentrali indikaw wkoll li madwar nofs il-kumpaniji kollha intervistati indikaw li kienu se jagħtu żidiet fil-pagi aktar minn 5% minħabba li l-inflazzjoni issa tonqos l-impatt dawn iż-żidiet se jinħass b'mod aktar qawwi mill-ħaddiema. Matul l-ewwel kwart tas-sena, kważi 60% tal-kumpaniji iddikjaraw li l-kundizzjonijiet tan-negozji tjiebu, żieda minn 52% fit-tliet xhur preċedenti. Is-sem tal-kumpaniji li ddikjaraw li l-attività kummerċjali marret għall-agħar naqqas għal 13% minn 17% fl-aħħar kwart tal-2023. Il-kundizzjonijiet kienu aktar pożittivi minn qabel fil-biċċa l-kbira tas-setturi ekonomiċi, iżda b'mod partikolari fis-setturi tal-manifattura u tal-beħ bl-ingrossa u bl-imnut. L-impriżi fis-settur tas-servizzi kellhom l-aktar sentiment pożittiv. Minn barrek kważi 40% tal-kumpaniji qalu li qed jistennew aktar titjib fl-attività tan-negozju, tant li s-sem tal-kumpaniji li qed jippjanaw li jinvestu aktar żdied għal 36% minn 10% mit-tliet xhur ta' qabel. Fl-istess ħin nofs il-kumpaniji intervistati rrapportaw li qed jippjanaw li jżidu l-ammont ta' impjiegi.